il-liġi tal-ugwaljanza tal-ġeneru fil-Parlament, inti kont parti minnha. Jiena kont parti mill-Kumitat Tekniku. X'kienet l-expertise tiegħek fuq? Jiena l-expertise tiegħi hija waħda legali, jiena għandi PhD fil-liġi amministrattiva. U l-kontribut tiegħi kien iktar wieħed ta' minn aspett legali u anke kien hemm aspetti wkoll ta' statistik ta' tħaddim tan-numri ejna dwek. U allura ridna kontribut tiegħi kien anke fl-aspett kif mhux waħdita kif matematikament il-provvedimenti legali jistgħu jirrekonċiljaw. Ġifieri kien il-mandat politiku kien ċar illi inti tipprova timmira biex ikun hemm 40% ta' rappreżentanza tas-sess lanqas rappreżentat. Sallum dejjem kienu nisa, sallum. Fil-Parlament. U allura kont wieħed minn numru ta' esponenti oħrajn fil-Kumitat fejn diskutejna kif dan jista' jseħħ mingħajr ma nikkompromettu s-sistema politika, ċoe s-sistema proporzjonali li għandna llum. Ġifieri kif se taħdem u li inti ħaseb kollox kif inhu, ġifieri jitilgħu l-ewwel set ta' politiċi kif jiġri llum. Imbagħad tara min huwa l-iktar sess li huwa lanqas rappreżentat, jista' jkun il-mara, jista' jkun ir-raġel, ejna tkun il-mara. U jkun hemm telgħu biċ-ċertezzi għandi. Imma hemm huwa impossibbli li jkun univers iva. Meta kif ħajkun mhux l-elezzjoni li jmiss. Huwa impossibbli li fl-elezzjoni li jmiss ħajkun hemm iktar nisa mill-irġiel. Impossibbli. Unlikely, very unlikely, mhux impossibbli. Very unlikely. Anyway. U ejja ngħidu dan għajtina riżultat ta' 30%. Allora mbagħad li jrid ripeskaċ ta' dawk li huma tas-sess lanqas rappreżentattiv fejn ngħidu tan-nisa. L-aktar li jġibu voti b'mod bħala ratio wise. Ġifieri inti tara kif għajt bħala voti tagħmel division by il-kwota tara l-percentage kemm hu min iġib iktar percentages imbagħad you add. U inti jekk ħatod 2 fuqna ħatod 2 fuq oħra. Ġifieri mhux biex ġib il-percent biex toqrob il-40%. Okay. Ġifieri mhux ħatibqa' inti ġifieri jekk inti l-Labour Party naf tella 75% mhux il-każ ta. U l-PN tella 25%, inti mhux se tella fit-tieni fażi, mhux se tella aktar laboristi għaliex kellek 75% at the onset. Xorta 2 Eżattament. Hemm problemi matematiċi għax jiena mezz. You won't upset disaster, matematiċi qabel ma ġifieri tista' b'xi mod tisbilanċja. Le, ma tistax. Kif qed ngħidlek kien le. Matematikament le, m'hemm l-ebda problema. Però sekonda waħda. Jekk imbagħad niġu għall-ixu li bdejna ngħidu l-ewwel tal-Kostituzzjoni mhux Kostituzzjoni. Li bdejna ngħidu spiex ta' jiena xtaqt li min jilleġisla ntih awtorità finita, u inti xtaqt tih awtorità infinita. Issa daw it-tnejn minn nies li jiena ħadd minna u mal-leġihom, kull ma eleġiethom jiena hija dil-mekka dil-biċċa inġinerija politika li ħdimtu intom. Jien ma rridx il-ditfajla ħadd ma rrid fil-fatt. Jew ċoe numru vera żgħir ma xtaqux il-daw l-erba' numru vera żgħir xtaq u daw l-erba' nisa jkunu parti x'ismu. Messa f'daqqa waħda daw qed jieħdu deċiżjonijiet vera importanti għalija. Inti temmen bis-sovranità tal-poplu jew anke hemmhekk għax ma the two things don't equate. Waj, għaliex? Inti daħna diġà is-sistema tagħna diġà għandna sistema, jekk ma nafx jekk intix familjar ma' numri fejn inti kollok politician li ġib 2600 first count votes. Però ma jirnexxilix titla' jew jitla' mbagħad ikollok xi ħadd li jġib żgur inkollu. Xi ħadd iġiblek 200 votes u mbagħad jitla' bil-by election. Jiri xiġri, it's the system. L-importanti huwa u hawnhekk fejn jina quite adamant, illi il-numri illi dawk li jitilgħu, il-percentaċ ħari, biex għax li jiġri 2600 votes seems like an insane amount of
kellna nis 2600 u ma telawx, u mbagħad kellna nis 300, 400 u telaw. Ma kien hemm 12 il-by-election f'leġislatura. Kif? Qatt ma kien hemm 12 il-by-election f'leġislatura. Bis-sistema kif l-idea taħra naqa fuq l-idea fuq is-sovranità tal-poplu għax daqqa waħda daw il-200 vot jiswew kemm jinħażin fil-mezz ma ġieħdu għal. Iva, right. 1000 times għall-argument, jew le nażaġġar. Imma 120 darba, ġifieri il-vot tiegħi li votajt ma daw il-200. Għaliex jista' jkun 120 darba iktar sovranità tal-poplu. Ma jista' jkun li jekk jiena tlajt minn żewġ distretti trid inċedi x'imkien. U allura ħajjitla xi ħadd floki illi fil-bidunet ġab 400, 500 u meta wired kien imissu. Mentri xi ħadd li ġab 2000 vot u baqa' mdendel, ħadd ma ċeda dak id-distrett. U allura għandek dawn anomaliji numeriċi jekk ħansejħulhom hekk. Però by and large is-sistema tagħna tirrifletti il-rida tan-nies. Ġifieri aħna kellna sistema fl-81 kellna sistema sistema perversa, fej kellek il-Partit Laburista ma kellux il-maġġoranza tal-voti u gverna. Fl-87 irranġajnija għaliex almenu inti min iġib il-maġġoranza tal-voti almenu jgverna, tajjeb u ttieħ vot, u ttieħ MP wieħed, però xorta ma baqgħetx proporzjonali, u mbagħad kellna mekkaniżmi korrettivi oħrajn wara il-Labour Party spiċċa mill-gvern fin-1998 għaliex il-Labour Party kien ħaqqu iżjed MPs meta wieħed jikparaguna l-ammont ta' voti li ġab fin-1996, però kellu MP wieħed żejjed u krolla dak il-gvern. U llum għandna sistema fejn inti għandek almenu il-numru ta' MPs li jitilgħu mal-ewwel count, jirrifletti eżattament il-percentaġġ kwa numri li jkun otjena fl-ewwel meta inti inaddu l-voti b'mod globali. Issa din hija xi ħaġa li hija marbuta ma' sunset clause ukoll, ġifieri mhix għaldejjem. L-idea hija 20 years. L-idea hi illi ssir kważi ħaġa naturali. Illi inti il-mara titħajjar tkun motivata biex tikkandida ruħha. Issa il-fatt li l-unika mod li nħajru għal mara li tikkandida ruħha kienet pervertu demokrazija. Ma naħsibx li huwa perversjoni tad-demokrazija. Nerġa' ngħid għaliex fl-aħħar mill-aħħar inti se jkollok il-persentaġġ ta' esponenti tal-partiti li ħajkunu eletti fil-Parlament se jirriflettu dak li votaw in-nies. Allura ma naħsibx li għandha perversjoni. Ma naħsibx, għaliex. Korreġini jekk għandi żball. Jista' jkun hemm raġel li ġab 1000 vot. Mara li ġabet 50 vot, u l-mara li ġabet 50 vot titla l-Parlament, u r-raġel li ġab 1000 vot ma jitlax. Mela, f'termini jista' jkun li inti mhux jista' jkun, f'termini ta' diskriminazzjoni, jekk se sejħu lajek, jista' jkun li għandek punt. U ma niskludix li ħajkun hemm xi ħadd għada pitada u jiċċallenġa lill-Istat, lill-Repubblika ta' Malta fuq dan li qed tgħid. Però li ju daqstant veru kollu li meta wieħed se jieħu dejjem tenut li jitilgħu żewġ partiti fil-Parlament. Meta wieħed jara kemm hemm rappreżentanti tal-PN u rappreżentanti tal-Labour Party, percentage-wise ħajrriflettu l-vot globali. Almenu dik żgur mhix perversjoni. Dik. Sa insofar as that is concerned, l-argument li jibqa' però li naħseb li ħajkun hemm min jista' jkun hemm xi ħadd li jkollu interess jiċċallenġjah sa wieħed irid jarawha, jgħid isma' sewwa mela jiena ġibt item dendel b'1000 u ħadd ieħor b'200 qiegħed hemm. Din mhijiex diskriminazzjoni jista' jkun. Diskriminazzjoni mhux mal-politiku biss. Le diskriminazzjoni li xina raġel. U mhux mal-politiku biss, ma minx taqtitla, ma min ivvota. Jara, issa wieħed irid jara x'argumenti ħajnġibu. Le, dan argument li ħajnġib żgur. Ma nafx kemm jista' jinġi. Kemm ilna għaddej. Issa ngħidlek. Ħenna għandi mistoqsija. Għalfejn waqafna allura issa bej irġiel u nisa. Għalfejn ma nagħmlux l-istess mekkaniżmu skont l-orjentazzjoni sesswali, skont ir-reliġjon, skont ħafna parametri oħra. Il-mistoqsija tiegħek għax ma nibqgħux sejrin biha din allura issa. Fejn ħanifqu. Issa jien nista' ngħidlek għax m'hemmx rappreżentanza ta' nies bl-istess orjentazzjoni sesswali tiegħi, bl-istess reliġjon. It's a very valid argument, jiġifieri ċintieri
il-differenzi ma jżistux biss f'termini bioloġiċi jew ta' orjentazzjoni sessuali, le, it is a good academic point. Ġifieri inti tħoss It's a very good. Le, mhux qed ngħid inħoss li għandna issa naraw skont ir-reliġjon u skont jinnaf. Missa dak il-bib. Inti semmejt ir-reliġjon, x'ġiet. Dak il-bib ftaħni. Mhux reliġjon. Orjentazzjoni sessuali, per eżempju. Jew jinnaf il-kulur tal-ġilda tiegħi. Jew semmi kemm trid, nistanti kemm trid parametri. They're endless. Appuntu. U taħseb li imma l-bib taħnieh. Ma naħsibx ma naħsibx li l-pajjiż ħajmur lem, ma naħsibx. Għalfej x'indikalek li ma jmurx. Taħseb li mmorru lem? Ma naħsibx. Għalfej taħseb li le? Le għaliex kulturalment ma naħsibx li għanna se jkun hemm dik is-sejħa illi mmorru issa mela morna fl-ewwel bejn il-ġeneri. Nalabu berra li iva. Taħseb li morru. Hija l-problema tiegħi li m'għandix dubju li għatlek isma' hemm perverżjoni fil-proċess demokratiku għax ħan imponu nies li ħajtilgħu fil-Parlament mingħajr ma jkunu votawlhom. U inti risposta tiegħek kienet imma kien hemm diġà perverżjoni oħra ta' meta ħadd ieħor kien jirċevier il-vot ma jitlax. Dik teżisti sal-lum. Eżatt. Inti qed tgħidli isma' hawn dil-perverżjoni ta' hekk nista' dil-perverżjoni l-ġdida nistgħu nikkumpensaw għaliha bil-perverżjoni l-antika. Biex ta' iktar ħawdu il-proċess demokratiku. Le, għax. Iktar, we're undermining iktar mill-ħawdu. We're undermining the democratic process. What is li huwa mhux li wieħed ma jistaqgħod jikkontesta għalmenu llum ma naħsibx li żgur lebda ħassieb jew politician se jmur lura, huwa li il-persuni eletti jirrappreżentaw il-partit skont il-percentage globali ta' voti. Dik hija ħaġa assoluta li you can't play around with. Issa xiġri at the lower layers, inkluż din l-aħħar proposta, m'għadix proposta l hija liġi. Again, it won't disrupt il-fatt li jekk il-Labour Party ħaġib 60% se jkollu ammont ta' MP se jirriflettu dak il-60% u il-PN se jkollu ammont ta' Le, fim ta' imma jiena il-votant li nixtieq nagħti il-jett biex xi ħadd jilleġisla biex xaħat jgħat id-direzzjoni l-pajis tajtu l-raġel, tajt il-vot, il-fiduċa tajta l-raġel. Pero minn kajja li jena u l-fruħ oħra ek xtaqna, spiċċajna twel grit, għanna jena bxaħat li ma votajni l-lux. U din nisba partikolarment problematika għana l-għalvi. Għax dal-pajis ma jivvutax b'mod sessist, ġviri din immaġina li tafa. Ġviri, meta il-partiti jikkandidaw in-nisa, il-partiti ġeneralment, ġew mhux ġeneralment, insomma, l-aħħar elezzjoni kandidaw 20% nisa u 80% rġiel, presso poco. Eleġġew 20% nisa, 80% rġiel, presso poco. Jiġifieri li jkun hemm on offer l-elettorat jivvota għalih in those proportions. Tantu hekk li meta din il-ħaġa meta niġu għall-elezzjoni tal-MPs, anzi, l-iktar kandidati li jmorru tajjeb huma nisa. Ġifieri u hemm raġuni għalija għalfej għax aħna nipperċepixxuhom bħala l-aktar nisa kompetenti. Bħala l-aktar mhux nisa, sorry, l-aktar nies kompetenti insertaw li kienu nisa u allura beħġarna nivvutaw. Imma all things being equal, meta jista' jkun jiena għalija ir-responsabilità kellha taqa' fuq il-partiti, mhux għandna nerġgħu nitqaldnaw bir-responsabilità tal-partiti nitqalna l-bqija tal-partiti. Però għandha tkun iżjed faċli, għalmenu qed fejżolu għandha tkun iżjed faċli, illi aktar nisa illi huma konxi tal-fatt li ta' dal-mekkaniżmu at face value jista' jkun li aktar nisa sejers u biex jikkandidaw ruhom. Jista' jkun. I don't know the numbers, ġifieri ma nafx x'inhu l-lista ħarja tal-li għandhom il-partit, ma m'għandix idea. Però jista' jkun. Żgur li ma kienx hemm ġifieri rub. Żgur li ma kienx hemm mod ieħor li nħajruhom il dan. Kieku triplajna l-pagi nista' nissigurak illi kienu jiġu ħafna iktar nisa. Daqshekk kull ma kellna nagħmlu nittriplikaw il-pagi. Jista' jkun li dik kienet soluzzjoni. Ħafna iktar sempliċi.
iktar trawim fil-ranks tal-partiti. Isma, għaxilna naqra dejjem mhux ħażin. Provaw, ġifieri. Ma ovvjament, evidentament. Il-Labour Party għamel il-proċess tal-lead, eċetera. U naħseb kellhom riżultati.